Il-pjan ta' ħidma tal-Gvern tul il-5 snin li ġejjin se jkun imsejjes fuq numru ta' prinċipji u l fosthom li jkun sostnut l-irkupru ekonomiku li jibqgħu jiġu mejjuna in-nies li jonqsu it-taxxi għal kulħadd u li jibqa' jiġi inċentivat l-investiment. Fid-diskors tiegħu waqt il-ftuħ tal-Parlament, il-President ta' Malta, Dr. George Vella, tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern fil-5 snin li ġejjin. Huwa beda billi ta' serħan il-moħħ li bħalma il-Gvern en matul il-pandemija se jkompli jkun ta' spalla għal familji u negozji Maltin u għawċin minħabba il-gwerra fl-Ukrajna. Il-Gvern mhux biss konxu ta' dawn l-isfidi, iżda jinsab għaddej kontinwament diskussjonijiet u azzjonijiet kontinwi bil-għal li jilqa għall-impatt fuq il-poplu Malti u għawċi. Kif għamel tul il-pandemija, il-Gvern se jassigura li jkun ta' spalla n-nies u għan-negozju. U fl-iktar momenti diffiċli li l-iktar irridu nkunu man-nies. Żgur li m'għandniex naqtaw qalbna. Il-President tenna li l-gwerra fl-Ukrajna hija kundannabbli u li l-unika triq aċċettabbli hija dik tad-dialogu. Semma kif pajjiżna huwa neutrali għalkemm dan ma jfissirx li wieħed għandu jala għajnejh quddiem l-inġustizzji. Dr. George Vella saħaq kif l-ekonomija qed tirkupra b'mod saħħtu mill-pandemija u kif it-tkabbir ekonomiku wasal għall-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Għal waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern se tkun li jkompli inqas it-taxxa għal kulħadd. Il-President semma l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li nkiseb fil-leġislatura li għaddiet u li permezz tiegħu se jsiru proġetti ambjentali ambizzjużi. Hemm bżonn nkunu innovattivi meta niġu biex ikollna spazji pubbliċi u miftuħa ġodda f'żoni urbani u nippjanaw aktar biħsieb sabiex nissalvagwardjaw il-karatteristiċi uniċi tal-irħula u l-ibliet tagħna. Parti importanti mill-identità tagħna u l-wiċċ tan-nazzjon tagħna. Din trid tkun l-aktar amministrazzjoni li tinvesti għal dan il-għan. Għalhekk se jkunu allokati 700 miljun euro għal dan il-proġett. Priorità oħra tal-Gvern se tkun il-garanzija ta' tfal biex kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Ġew elenkati wkoll il-proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali u anke it-tisħiħ fil-pensjonijiet. Il-President wiegħed li s-saħħa mentali se tingħata l-importanza li jistħoqilha. Taskemm tajna attenzjoni u enerġija biex niġġieldu pandemija fl-aħħar sentejn, daqstant ieħor irdu nagħtu biex niġġieldu din ir-realtà tas-soċjetà tagħna llum. Il-President semma wkoll l-importanza li jkomplu jissaħħu l-liġijiet tal-IVF għalli Malta li rridu nibnu fil-5 snin li ġejjin hija Malta isbaħ, aktar ġusta u sostenibbli. Għalhekk kull sfida titwassalna biex inwettqu bidliet dejjem aktar kuraġġużi huwa biss jekk inkomplu niġġeddu li nibqgħu nkunu pajjiż ta' suċċess. Flimkien mhux biss għandna l-potenzjal li niksbu l-aspirazzjonijiet kollha tagħna, imma li nkomplu nollu il-livell ta' dak li kapaċi nilħu. Pajjiżna u l-poplu tiegħu għandu futur sabiħ jekk narfu naħdmu għalih. Jiddependi minna l-koll.